Bejn Jannar u Deċembru tas-sena li għaddiet, Identity Malta ħarġet 54 ċittadinanza Maltija lil persuni li applikaw u kienu approvati taħt il-programm Ċittadinanza b'Investiment. Dan it-tarif taħ il-Ministru tal-Ġustizzja Owen Bonnici fil-Parlament. Kollox tul l-2015 l-Aġenzija rċiviet 578 applikazzjoni għal ċittadinanza. Minnhom 476 applikant għaddew għat-tieni fażi tal-proċess fejn ippreżentaw l-applikazzjoni u d-dokumenti kollha neċessarji lill-Aġenzija biex jgħaddu mill-proċess ta' skrutinju. Il-102 applikazzjonijiet li m'għaddewx għat-tieni fażi weħlu minħabba nuqqas ta' dokumentazzjoni jew għax ġew irrifjutati. Kienu 147 l-applikazzjoni li ġew approvati u sal-aħħar tas-sena tlestew 54 applikazzjoni u bekk ingħataw iċ-ċittadinanza Maltija. Biex persuna tkun eliġibbli għal programm ta' ċittadinanza b'investiment jeħtieġ li tkun f'saħħitha u b'kondotta nadifa, ilha residenti Malta minn tal-inqas 12-il xahar u tixtri proprjetà li tiswa minn tal-inqas 350,000 euro jew tikri proprjetà għal 5 snin b'kirjat iktar minn 16,000 euro fis-sena. Ma li l-applikazzjoni tkun approvata jeħtieġ li l-persuna tikkontribwixxi 650,000 euro fl-ekonomija Maltija. Minn żmien għal żmien l-applikanti huma mitluba jinvestu minimu ta' 150,000 euro f'bonds u isma approvati mill-Gvern. L-ismijiet tal-persuni li kisbu ċ-ċittadinanza Maltija permezz ta' dan il-programm huma pubblikati fil-Gazzetta tal-Gvern. Il-Programm Malti huwa l-uniku programm ta' ċittadinanza b'investiment li kiseb l-approvazzjoni tal-Kummissjoni Ewropea.